La għandek l-Alla, għandek kollox. Turu kien iħobb imur jippassiġġa barra kultant, dejjem bil-permess tal-ġenituri tiegħu, u hekk iqatta ftit ħin għall-kwiet u jeħles mit-tensjoni tal-iskola. Avolja t-toroq illum il-ġurnata m'għadekx issibhom vojta bħalma kienu fl-antik, fi żmien in-nanniet fejn kienu joqogħdu barra jilagħbu. Kemm il-darba semgħu jirrakkonta lin-nannu tiegħu kemm kienu jilagħbu bil-boċċi fit-triq ta' qudiemhom meta lanqas biss kienet kellha tarmak. Dak iż-żmien ma kontx tara karozza waħda u dejjem skont in-nannu malli kienu jilmħu waħda li kienet tiġri qisha fikruna fl-aqwa tagħha, kienu jitilqu jiġru għal warajha b'kemm kellhom saħħa. Kien xirnexxilhom jaqbduha u imissuha, Turu ma jafx għax in-nannu qatt ma qallu b'dan. Dakinhar, Turu kien għaddej bħas-soltu dawra mal-erba' triqat li kien hemm viċin tagħhom. Kellu bżonn dik il-mixja wara li l-għalliema tal-iskola tagħthom ħafna homework x'jagħmlu d-dar. Kollu lestih, imma ħass moħħu jdur bih, speċjalment meta beda jagħmel dawk is-somom kollha. Huwa għaddej lemaħ xi żewġ ġirien li joqogħdu ħdejhom u silmilhom kif inhu xieraq. Hekk kif kien se jdur biex jaqbad triqtu lura lejn id-dar, Turu lemaħ xi ħaġa ttir imwaħla ma' sprall eżatt taħt il-bankina. Tgħid x'kienet? Melub bil-kurżità, Turu mar jittawwal u hemmhekk sab biljett. Kemm feraħ, qatt ma kellu wieħed bħalu, naħseb dik kienet il-ġurnata x-xurtjata tiegħu. Kemm qabeż u għola f'nofs ta' triq. Kif kien barra ħaseb li jibqa' sejjer bil-biljett għand in-nannu. Eċitat kif kien, telaq bġirja waħda għand Nannuh u ħabbat il-bib kemm kellu saħħa. Nannuh, xi ftit maħsud, għaliex ma kienx qiegħed jistenna lil ħadd, ferm inqas tiżbita mal-bib dak il-mod. Fetaħ il-bib wara li staqsa min kien ġie. Turu daħal b'daħka kbira fuq wiċċu u qal lil Nannuh b'dak li kien ġralu. Iżda n-nannu malli ttawwal lejn il-biljett, dawar ħarstu lejn Turu u qallu li qabel jifraħ aħjar jiċċekkja d-data li kien hemm imniżla fuq il-biljett. Ekku, dak il-biljett ma kienx għadu validu għaliex id-data tiegħu kienet ilha li għaddiet. Turu biddel il-ħarsa ta' wiċċu minn daħkan għal dwejjaq kbar. In-nannu qaliblu plat brodu li kien għadu kif sajjar sabiex forsi jtaffilu ftit id-dwejjaq u fil-waqt li għanqu miegħu qallu li la għandek l-Alla, għandek kollox. Tifsira. Fil-ħajja inkunu nixtiequ ħafna affarijiet u aktar ma jkollna aktar irridu. Mhux dejjem faċli li wieħed jakkwista dak li jkun irid minħabba diversi raġunijiet. L-importanti hu li dejjem ikun hemm Alla f'qalbek għax dak m'għandux prezz.